Tħassib kbir għal mod kif qed jiżviluppaw l-affarijiet fil-lvant tal-Mediterran. Dan wara l-attakk ta' ftit ġranet ilu fis-Sirja bl-armi kimiċi. Sitwazzjoni li l-eks President Sovjetiku Mikhail Gorbachev xebbaħ mal-kriżi kubana ta' snin 60 illi poġġiet id-dinja f'xifer gwerra nukleari. Dan hekk kif Trump għamilha ċara li kien se jattakka lis-Sirja u warrab kull twissija Russa ta' konsegwenzi serji. Il-President Russu Vladimir Putin ftit wara qal li d-dinja kull ma jgħaddi żmien qed issir aktar kaotika u esprima tama li jirrenja is-sens komun. Dan b'reazzjoni għall-attakk b'armi kimiċi f'Duma fis-Sirja l-ħadd, attakk li fih inqatlu mal-100 persuna u t-tort qed jingħata lir-reġim Sirjan. Minħabba l-mod kif qed tiżviluppa s-sitwazzjoni, Trump ħassar l-ewwel vjaġġ uffiċjali tiegħu fl-Amerika Latina. Ir-Russja li qed tgħin lis-Sirja militarment kienet twissiet li jekk ikun hemm attakk kontra s-Sirja, hi kienet se tintervjeni biex tiddefendi r-reġim Sirjan u tard l-erba' tħabbar li truppi Russi kienu ntbagħtu lejn Duma. Iżda fit-tweet ta' Trump l-erba' għamilha ċara li se jinjora t-twissija Russa u qal li l-missili ġejjin xorta waħda u biex tlesti ruħha. Kien hemm sforz fil-Kunsill ta' Sigurtà ta' Nazzjonijiet Uniti biex ikun hemm pożizzjoni komuni ta' kundanna fil-konfront tal-attakk, imma dan falla minħabba l-vito tar-Russja. Il-bastiment tal-gwerra Amerikan USS Donald Cook issa telħesrem minn Ċipru dirett lejn il-kosta Sirjana u mhux qed ikun esklusi li f'każ ta' attakk ikun hemm parteċipazzjoni ta' pajjiżi oħra. Minħabba l-possibilità ta' eskalazzjoni drammatika fil-lvant tal-Mediterran, il-Eurocontrol li hija l-Aġenzija tal-Kontroll tal-Ispazju tal-Ajru ħarġet twissija biex l-ajruplani jivvjaġġaw b'kawtela kbira fil-lvant tal-Mediterran, dan minħabba l-possibilità kbira li jkun hemm attakk bil-missili.